Inservilkom illum huwa l-aħħar programm ta' kuxjenza għal din l-iskeda, ħalli nistriħu ftit fis-sajf, imma llum il-programm ħajkun leġġer bħalma kien tal-ġimgħa l-oħra, imma llum ħanalaq naqra bil-kbir. Miegħi għandi 4 personalitajiet, għandi lil Gabriel Muscat u Karl Bonnici minn Big Brother, joġbuni ħafna ħelwin wisq u allura ħanalaq. Ovvjament nistiden nis li joġbu li sewa. U għandi lil Patricia Tibwi u lil Triana Wild li vera joġbuni ħafna u segwejtkom ħafna meta tlajtu issa ma' Mirjana Conte fil-Eurovision u ġobtuni ħafna fil-music video ta' Serving, vera ġobtuni ħafna. Ħanibda b'Gabriel u Karl. Grazzi li ġejtu kuxjenza, meta rajtkom għaw TV ma tilkom xi darba nixtieqkom tiġu fil-programm għax karattri ħelwin ħafna. L-ewwel net, Big Brother ilu ftit li spiċċa imma naħseb il-popolarità tagħkom baqa' għaddejja. Gabriel. Gerbu l-ġranet u l-ġimat issa, għanet grazzi tal-isterina. Pero kif tgħid inti l-effett ta' Big Brother għadu magħna. U hija xi ħaġa tajba tqis mhux b'sens ta' popolarità, ma biex tara kemm mingħajr ma nafu għax aħna konna maqfulin hemm ġew ħallejna impatt fuq in-nies. U dik hija xi ħaġa li r-rispons tagħha tkun vera grata liha. Ġifieri meta tmur x'imkien iwaqfuk? Ija, jekk hux tixxi, jekk hux qed tagħti l-petrol. Tonqos by the time ta' ġifieri, eżatt xinħriġna speċjalment wara l-finali, l-effett kien għadu ferm ikbar. Però sa dal-għodu stess, ġifieri kont miexi fuq il-bankina ta' Slim għax kien jarak xi ħadd jiġi jsellimlek u jkellmek. Xaġa sabiħa wkoll. Karlu inti? Ħaġa nirringrazzjak tal-sedina, bħalma Gabriel, tmur fejn tmur, jgħidulek bismek in-nies. U infatti jumejlu ċattet li bisbot l-persuna tila ma narax ħafna mill-bot jiena, għatli ma tafnix hi. U mort ħdejhom għad għamilna xi nofsija nparlaw, ġifieri iva u tintaqma. U kif qed tadatta l ħajja ġdida li issa kulħadd jaf minn inti? Jiena għamri li easy ta' ġifieri nkemmel kulħadd mhux li għamlit daqshekk effett li ma niflaħx għalih, fimt? Fett ngħidlek jien nkellem ħafna kulħadd anke qabel. Ġifieri, imma issa li jafu iktar nies, ġast xi kultant inti tkun maġġel u biex ma tiddelodix il dak li jkun xorta tibqa' titkellem. Kuntent li ħadsem. Kuntent ħafna. Ikun nerġa' nidħol. Iva. Ġifieri ma esperjenza kienet sabiħ ħafna u l-intqajt ma' nies li baqgħu f'ħajti anke u barra. Żgur jien narakom bqajtu tiltaqgħu fil-verità. Naħseb jienu Gabriel bqajna ntaqgħu l-iktar. U Josdi, Marvik u Erika bqajna very close. Proset. Gabriel, jiena kont affaxxinanu niggustak wisq. Kif tippreżenta u kont ngħid dan għandu l-ħiliet tiegħu fil-nittama li nibda narah u diġà narak fuq diversi programmi u jalla naraw iktar minnek għax simpatku. Jien naraw silta żgħira ta' kemm kien idaħħaqna Gabriel meta jgħid it-temp. 12 ta' frar nilqawkom għall-aġġornament ta' temp miegħi Gabriel flimkien ma' Joslin, bonġu sbeħ tal-bambuj. All right. Illum kif qed taraw qegħdin f'ġimgħa. Rridu nrum, ta' mħabba, ikkatna t-sotoj. Ta' rabta aktar milli ta' mħabba. Issa ħana mustati ħalli nkunu nistgħu ngħaddulkom l-informazzjoni tat-temp. Bat l-enerġija. Erġa' bata. Skużawni, temp number 2. Ir-riħ ġej minn direzzjoni nofsinhar il-beach. Yes, nofsinhar il-beach, more or less. Jafi varja matul il-ġurnata. Il-forza tar-riħ hija 2 għal 3. Il-pressjoni tal-arja hija friska, ovvjament fi frar mistennija, ħalbit tax-xita mhumiex possibbli sal-lejla minn tal-inqas, ġurnata sabiħa mill-isba, Sużanni ħares il-fuq għax qed naġġorna ruħi issa stess. Temp nazzi xemxi, jaf nieħdu naqqa xemx kulur illum. Ma tofx. Ma tofx. Jekk leni tul buħalija u toħroġ. Kif għamilna l-bieraħ, għabda kisħab kollu. Nawguralkom ġurnata fost il-ġimgħa mill-isba, għal min se jagħmel ix-xirja bħalna jew jaħdem biex jagħmel ix-xirja bħalna x'aħna kan nagħmlu llum. U naraw x'għandna bżonn. U budget jew sew. Nawguralkom il-ġurnata tajba u naġġornaw ruħna. Għada. Nsellu għal Donna. Donna, hej! Nibatulkom imħabba Puċi u Slim.
Bye! Vera gospel dar rapport ta' temp. Għeddik gustakom għax għed tifirħu għax għanqilitkom ħafna, għanqilet ħafna nostalġija. Anki int Karl, ħadd pjaċir bih dal-filmat isek? Kif rajt bdejt naraħ issa, bdejt ngħid taf li hemmhekk mhux ħarġa nkun jiena. Isek tabdek nostalġija tgħid tistra kont hemmhekk, ħriġ tista' mhux tkun hemmhekk iktar. Ma tistax tgħid, forsi jkollok esperjenzi oħra l qudiem. Ma mhux ħaħallu wasab l-iżdez dar. Imma Isek li tara xi ħaġa li kont fiha qabel u issa ma tistax tidħol. U memorji ma' kull parteċipant, bil dal-każ rapport ta' temp jiena għamiltu diversi maġġoranza ma' Dejjem tu ma l-idea tiegħek Kienet l-idea tiegħi, bdiet sempliċi qisni qed noħroġ imkien ngħid tara t-temp illum, niftakarkom dejta Madonna. Eventualment ma' Joslin u fl-aħħar daħlet Erika u lejn l-aħħar ovvjament ma' minn baqa' anki Karlu u l-aħħar ġurnata kien maġġiet. L-aħħar Għax beda bħala kamera menki. Imma interessanti li jiena narak tajt it-temp, ġifri nafu, forsi di. Imma l-idea ta' temp nafu għax kont nisimgħu. Veri wara l-aħbarijiet mhux inta wara l-aħbarijiet nara t-temp u l-isport. Jiena naf li inti bniedem li veru qiegħed aġġornat ħafna fuq il-mezzi tax-xandir, fuq il-quiz li kien hemm kien vera, kollox kien ikun jaf fuq il-mużika, kont bellaħni, ġifieri. Mela, Karl, inti bdejt kienu jafuk ħafna bil-modeling, jien ħanfakruk naqra kif bdejt, issa ngħidlek istorja ta' dal-filmat. Naraw il-filmat ta' Karl. Għawnek għedin nitqo naqra nigustaw il-Karl, dak kien xi 20 sena ilu, ma jina fl-istorja tiegħu għaliex kell ħabib tiegħi Ivan Gaffiero, illi inti kont immodella miegħu u bintu Tiziana qaltlu isma' Karl kien jimmodella magħna. Alla vera u sabu l-filmat ħarġuh u mar kien sensazzjoni intom ma kontux tafu, imma ovvjament kulħadd ix-xandar dan il-filmat. Dak kien xi 20 sena ilu il-film bdejt ma' Ivan. Mbagħad so step by step taqbad dejjem timxi għal quddiem. Imma vera kif rajtu anke meta rajtu Big Brother għadda minn fejn għala dal-video. Tiskanta, ġifieri kienet inizjattiva tat-tifla tiegħu qarfitek u ħarġu l-filmat u kienet. Issa, hawnhekk għandi fl-istudju il-Patricia Tibwi, merħba l-kuxjenza, Triana ġiet l-aħħar darba u vera niggustakom bħala duo fid-drag li tafu tagħtu spettaklu. Ejja nagħtu toma lit-telespettaturi ta' meta issa mortu ma' Mirjana Conte, meta marret tikkompeti fil-Eurovision Song Contest, ejja naraw intom x'għamiltu mhux bħala drag imma bħala żeffina. Ejja naraw x'vera kapaċi. Interessanti, jina naf li intom, għax jina nsegwikom ukoll permezz ta' Facebook, intom dak il-mossi kapaċi tagħmluhom anke b'dak it-takkuna li libsinissa b'dak il-platform, jien ma nafx kif jirnexxielkom. Il-verità minn hemm bdiet, dawk huma mossi li nagħmlu meta nkunu qegħdin f'din il-forma ta' arti, ġifieri hemmhekk kien hemm l-atmosfera, ovvjament kulħadd qiegħed jieħu gost u biex mbagħad xinġiet ovvjament serving ta' Mirjana ma stajniex ma naqbdux nagħtu spettaklu hemmhekk. U dik x'imkien fejn nagħmluha kull imkien mhux barra minn Malta biss, jiġifieri jekk ħatarana ġo xi parti u ħajkun hemm xi diska li aħna ġieli għamilniha bħala performance x'imkien, ejk li ħajerġgħu jagħmluha hemmhekk dak il-ħin. U kif bdejtu fl-imkien u minn fejn tallimtu tismu tajjeb daqshekk? Jien għandi background ta' sfin jien konti li nisfhem meta kelli 7 snin. Jiġifieri is-sfin kien dejjem ġo fija. Però aħna ntqajna long way back, 2018, konna għadna nibdew ix-xena tal-arti tad-drag u bażikament
badna nitkellmu Facebook, sirna ħbieb u komplejna fit-triqna bażikament. Issa, għaliex l-isem Patricia Tibwi, minn fej, kif ikkreajtu? Patricia Tibwi, l-isem Patricia Tibwi, l-isem Patricia ġi minn YouTuber li kont nara meta kont għadni żgħir jismu Twames, kien lu diska jisimha The Roll Call Song u kien hemm vers fejn jgħid My name's Patricia and I don't need no mista. U għaġobni u speċjalment dik il-quote u qed ħanieħdu. U t-tibwi? It-tibwi ġas ġini f'moħħi u battu tfajtu hemmhekk. Jinstema draggy, allura qed jixraq ilha. U għoġbok. U biex tagħmlu show intom flimkien, kemm tidu titħarġu għaliex tagħmlu mossi li huma moves li jekk ma tkunx imħarrex tista' tweġġa' ġifieri biex tagħmluha tidu tkunu tajbin ħafna biex tagħmluha. Kemm iddumu għaddejjin biex tagħtu spettaklu mbagħad flimkien tajjeb? L-ewwel nibdew billi niddiskutu bejnietna x'nixtiequ nagħmlu tnejn li aħna u naqdu l-idejat flimkien. U mbagħad nibdew nintaqgħu pereżempju jew wara x-xogħol jew ikolna xi ġurnata off, nintaqgħu għand xulxin jew daqqandi jew daqqanda u nagħmlu rehearsals id-dar fis-salon. Intom it-tnejn għandkom età żgħira, Ġoswe fil-verità meta kemm għandek età? 25. 25 u inti għadek L-istess. Aħna 2 days apart il-birthday ukoll, ġifieri. Literalment. U hekk naħseb klikjajna ħafna għax throughout is-snin l-enerġija hija l-istess, il-ħbiberija l-għandna ma jista' jkissrilna ħadd. U minn 2018 law komplejna naħdmu flimkien għandna l-istess enerġija fis-sfin u ġos klikjajna allura. Hija xi ħaġa li komplejna nifjorixxu. Ġili wkoll naħsbu l-istess kelma flimkien u ħarsu lejn xulxin ngħiduha u bħal speċi ħarsu lejn xulxin. Jaħbuna aħwa xi kultant ukoll. Moħħna hi connected. Proset. U Triana, kif ħassejtukom li ħadtu sem fil-music video ta' Mirjana u proset għax ħriġtu tajjeb immens etnej li intom? Grazzi ħafna esperjenza tal-bliħ, nixtieq ngħid grazzi minn hawn lit-tim kollu tal-li tagħna dik l-opportunità. Kienet ħana tremenda dakinhar, konna ġifieri bil-kowt tassu fit-tnejn l-aħna. Ma kienet werti tu, il-fatt li ikun hemm pjattaforma fejn it-tnejn l-aħna nistgħu nikbru fuq dik il-pjattaforma tant kbira minn pajjiż tant żgħir li hawnhekk ċertu affarijiet li nagħmlu fil-drag ma tantx għandna daqshekk opportunitajiet. Hemmhekk għalina bib miftuħ fejn ovvja ħanaqbdu nieħdu sehem. Interessanti, naf kif ħassejtukom li l-video tagħkom rawh il-miljuni u anka minħabba l-kontroversja li nqalat fuq Mirjana iktar għamlet popolarità fuq TikTok u anka stazzjonijiet barranin Ingliżi u jġobu l-klips tagħkom fil-video. Kif ħassejtukom? Għax il-pjattaforma kienet kbira, ġifieri popolarità, fil-fatt infaħħar ukoll il-tim ta' Mirjana fosthom il-PBS li irnexxilhom ipoġġu lil Malta fuq il-mappa ħassejt jiena f'dan il-Eurovision. Intom kif ħassejtukom? Jiena ħassejta li kienet opportunità li m'għandix nitlef għaliex jien persuna li b'din l-arti nixtieq nurija u ninspira aktar nies bħali kif batul il-messaġġ dak il-ħin qed iva bil-forsi rid nagħmilha u hija xi ħaġa li ħassejtni vera kuntent nagħmilha u jekk kolli nerġa' nagħmilha żgur. U intom kemm ilkom li bdejtu flimkien bħala show, bħala spettaklu? 2018 kellna l-ewwel kompetizzjoni fl-imkien, ma konniex nafu xulxin ġost tħallna. Kompetizzjoni bdejtu? Iva kienet parti minn Pride Week competition u tħallna u hemmhekk konna backstage ovvjament tom waħlu parrokki u nagħmlu jiena Tristan, jiena Ġoswe, nice to meet you faritek. Mbagħad minn hemm rajna li qegħdin fuq l-istess speċi kalibru ta' sfin, jien għall-kontrarju ta' Patricia ma niġix minn background ta' sfin, jiena l-arti li taraw qudiemkom kollox self-taught, id-dar, sigħat wara l-monitor nipprattika. Imma xorta kien dik il-konnessjoni, ġifieri hemmhekk ħadna l-opportunità matul is-snin, komplejna naraw il-xulxin avvenimenti differenti. Stajisna chewing gum. U nirringrazzjakom għax biex ġejtu hawnhekk mhux sempliċement ilbistu xi ħaġa u ġejtu imma mhux bħalna, kellkom bżonn si attwali u napprezza ħafna li għal kuxjenza għamiltu da sagrifiċċju wkoll. Kemm iddumu tippreparaw u anke biex taħsbu jiena Triana dit-tieni darba kompletament differenti minn li ġejt l-aħħar darba bħala make-up u bħala ilbies minn fejn ġibu l-idejat, kemm iddumu għaddejjin biex tagħmlu dal-pakkett sħiħ. Jiena minn ġurnata qabel nilħaq nipprepara kollox wara xulxin ħana x'ħan ilbes u kollox. Jiġifieri jekk ma nkunx konvint bl-ewwel ilbies, nagħmel it-tieni ilbies ma' ġenba. Ħalli żgur inkun kuntent b'għażla jew oħra. U mbagħad ovvjament il-ġurnata li ikolli xi avveniment jew xi television bħalaw,
Nibda nipprepara jisu xi 4 sigħat qabel ħalli żgur inkun on time. 4 sigħat. U inti Triana? Jien pratikament fl-istess ilma, min iktar kemm tagħmlu dan it-tip ta' irtok u affarijiet hekk iktar tiġi sama il-memory, ġifieri 3 sigħat l-irtok statej ġiri għamiltu. Iżda kif tgħid Patricia, I mean dil-arti għax inti qed tgħid totalment differenti. Jien dil-arti qatt mettira li hawnhekk lesta naf speċi hawnhekk wasalt jien fl-arti tiegħi, dejjem ngħid li fadal li fejn improvja, ġifieri l-eyeliner wasal saw darba ħa nipprova nagħmlu differenti biex nar dejjem x'jaħdem għal wiċċi u dejjem nipprattika l-arti tiegħi biex tkun hemm fuq. X'inhuma l-ħolm tagħkom? Issa diġà laħaqtu pjattaforma internazzjonali dik żgur. Ġifieri eżerċitajtu għal jbierek waqtkom żgħar ta' 25 sena fejn tidu tmorru iktar? ħafna li forsi kolli xi prestazzjoni barra minn Malta, dik għadha ma saritx. Sissa kull ma kelli l-opportunità hija li ntella l-arti tiegħi għal Eurovision, imma kull ma kienet just appearance u bil-qiegħda nara x-show. Il-bqija qatt ma kelli prestazzjoni fejn nista' ngħid li għamilta fuq xi palk barra minn Malta. Dik hija waħda mill-ħolmiet kbar tiegħi. U inti Triana? Però ta' minn ngħidu li dis-sena kellna xorti li ħdimna fuq proġett flimkien kien ilu snin ġifieri in the works. Konni lna 3 snin li ngħidu xi darba ħantellaw ix-show tagħna u dis-sena fi frar irnexxilna ntellaw l-ispettaklu Fem fejn hemmhekk għamilna show ippakjat numru wara numru sakemm hija on stage jiena tinbiddel għan-numru li jmiss, ġifieri kien show ippakjat u vera grati għar-rispons tan-nies għax attendew. Mela allura u intom flimkien m'għandkomx isem ovvjament, tibqgħu Patricia u Triana u xejn. Interessanti. U l-ispettaklu intom stess tikkreawhom mhux hekk, ġifieri kollox. Nikkreawha aħna kif ukoll ġieli kuntattjana venues differenti fejn jidulna biex nagħmlu prestazzjoni f'lokalità differenti, ġifieri parties u affarijiet hekk. Interessanti ħafna. Karl qed jisma' b'attenzjoni kbira. Iva. Karl, x'inhu l-parir tiegħek? Inti bniedem issa jafuk in-nies, ħriġt tajjeb ħafna jiena faħħartek fil-fatt l-iktar għalija li mort u rejt il-karattru tiegħek fejn għalija kienet l-ikbar prova meta ma rbaħx inti ġejt it-tieni u batta naqtu fraħd bih mentri ġieli naraw f'kompetizzjoni anke barra minn Malta Big Brothers oħrajn ġlied daqqiet jiena fejra u jiena hemmhekk rajtek ħriġt ta' raġel ħafna. X'parir tagħti lil forsi iż-żgħar naf li għandek in-neputijiet li tħobbhom ħafna biex jibqgħu jemmnu fihom infushom għax il-problemi jiġu meta ma temminx fik innifsek u tħares quddiem il-mena u ma jogħġbokx dak li qed tara. Jien naħseb li l-ewwel ħaġa li l-ewwel parilnati kieku li m'għandekx għalfejn tgħir. Għax lejra naħseb hija marda ta' tgħir. Għax inti li tixtieq id-den il-ħadd ieħor ma tagħmellek qaġġiet lilek. Aħjar nixtieqlek il-ġid. Għax forsi xi darba tistiedni u morru xi ħaġa flimkien, imma jekk nixtieqlek id-den lilek, jien x'ħanħu minnha. Għalfejn tgħir. So nixtieq li kieku nista' mid-dinja neliminaħħa lejra, għax naħseb iktar ħaġa li għadu ġobniex lili. U bekk jiena kif rebaħ ġej, mort ħadd pjaċir għalih, għannaqtu, għax it's nice li tara xi ħadd jifraħ. Għalfejn jiena għandi kun imdej għax marbaħ jiena u misni qed intih il-bad vibes lilu, għala. Minix hekk u nixtieq li ħafna nies ma jkunux hekk. Għaw nies li huma hekk sfortunatament, imma it's life, I mean, hemm x'tagħmel. U Gabriel, inti biex nagħti wkoll kumment pożittiv dwarek, kont qed nara ritratti tiegħek fuq il-Facebook u għedt da mhux Gabriel imma. Għax da Gabriel, għax Alla jbierek, għaw anke naħseb minn du mort Big Brother, brajnuna ta' sieħbek Karl, ġejt iktar tidher f'saħħtek. U ġejt tidher iktar isak kuntent, ġifieri m'għandi xejn jiena stess qawwija, ġifieri, però nifhem illi għax anke kellek daw it-tip ta' kummenti li minn mindu tħalt Big Brother qed tidher aħjar u meta rajt ir-ritratti fimt. Għax qed da mhux l-istess persuna li naf jiena. Le fhem jiena id-dieta għasnejġ l-dieta, just healthy lifestyle fil-verità, ma biex id-diet istretti, kon bdejta minn qabel Big Brother sew minn xi sena u nofs qabel. U mhux għax taqta ġiet bċikka
U qabel kollox kont nikol, kont naf li kont big boy bħal speċi, imma kont kuntent noħroġ u ngawdi xorta das li kieku. Ġifieri ma nħobbx qisni nagħti l-idea li għax jekk tħossok aħjar f'dak l-aspett tista' ma tkunx kuntent għax tista' żgur 100% u hekk. Però l-imbagħad tara l-improvement miegħek innifsek għax tara li int kapaċi li tista' għax jekk qabel kont taqta' qalbek tgħid tisma' xorta jiena nikol xi nħobbu l-ikel u forsi mhux se jkollok ċans tonqos kemm tixtieq dak l-ammont, imma mbagħad eventwalment tara dak l-ammont u tara r-riżultat. Tħossok forsi iktar kuntent għax tgħid kapaċi, ma ġas biex temmen fil-kapaċità tiegħek. Notajt sew li minn Big Brother imma nqast kemm dom temġew. Jien kont inqast qabel sew, ġifieri meta kont bdejt nimprovja fl-ikel u nagħmel eżerċizzju kont ġan nqast 25 kilo. Qabel ma tħall Big Brother, u mbagħad Big Brother komplejt iktar nsaħħaħ il-massil iktar mill-lida ma. U grazzi għal Karl, għax Karl kien disciplinak. Eżatt. Kienet ċaġa vera li Random, vera ġi trending. Li nkun nitrenja, u konna jiddu sa trenja miħe, u bqajna nitrenja u 3 xhur sħaħ. Sabanna 3 xhur sħaħ. Eżatt. Kelli idea l-ewwel ġimgħa konna nitrenjaw. Eżatt. Kelli idea ħajkun hemm ġim hemm ġew, ma qisak xorta trid il-ħeġġa biex tidħol il-ġim għax hekk tispiċċa tagħmel ħbieb ma' xi ħadd li mhumiex ma jmorrux il-ġim, tispiċċa barra magħhom. Imma mbagħad impressjonani li tallem ħafna exercises u kien jagħmilhom waħdu. Ġaqas kellu bżonni iktar. Imma le, interessanti ħafna li inti kien hemm dal-improvement. U inti li żgħażagħ x'tgħidilhom? Issa jiena nawgura li intom tibqgħu fil-medja kollha kemm intom biex niżraw il-kultura ta' pożittività x'veru hawn bżonna għaw tant persuni li qegħdin iħossu toqol mentali u nis bħalkom għandna bżonnkom fix-xandir li fuq is-social media biex tiżraw. Inti x'messaġġ għandek għaż-żgħażagħ adolescenti naf li inti attiv ħafna f'Birkirkara u li ħanejdilek hawn jiena Karkariża u Viva Sant'Alina. Għax naf li tieħu pjaċir. Le, ovvjament biex ma jaqtawx qalbhom u li jixtiequ jagħmlu f'ħajjithom no matter what, no matter kull oppożizzjoni ta' pariri li jistgħu jsibu anke jekk minn nies close, jekk jixtiequ jagħmlu aw jemmnu fiha jagħmlu għal affari, whatever xi tkun. Speċjalment jekk jasbu għandhom xi tip ta' talent. Jiena tempju dawn l-affarijiet li għax nisfhem minix iżeffien, imma li kapaċi norganizza xi ħaġa ta' sfin. Li kapaċi nippreżenta dawn l-affarijiet kollha f'Big Brother ħarġu. Ġifieri jekk tista' tgħidilhom talenti mhux ta' barra minn hawn għax dejjem tista' timprovja fuqhom u dak huwa tir, imma dik ma kontx f'Big Brother f'dik l-element ta' kompetizzjoni konna qed ngħixu fiha ma toħroġ il-karattru tiegħek kollu kemm hu, dawk it-tip ta' talenti ma kinux joħorġu laqqas. Ġifieri l-parir tiegħi huwa dak biex ma teqtgħux qalbhom, jinvolvu ruhom kemm jista' jkun kull opportunità li hawn għax ġa limitati l-opportunitajiet u ma jiddejqu jesprimu ruhom kif verament iħossuhom. Proset tassew Patricia u Triana. Ma kienx faċli żgur għalikom illi tmorru għal-ħolma tagħkom li tilbsu drag illi tagħmlu l-arti ta' drag min jaf kemm għaddejtu minn nies iġġudikawkom, jien naf Triana kienet semmet ukoll anke diffikultajiet biex ħarġet għal din l-arti. X'messaġġ tgħaddu lil dawk li jixtiequ jaslu għall-ħolm tagħhom anke jekk jiġu kritikati minn ta' ġewwa stess? Jiena ngħidhom biex ma jaqtawx qalbhom, jibqgħu jiġġieldu u l-kummenti negattivi dejjem iwarbuhom fil-ġemp u dejjem li jekk ikun hemm xi ħaġa negattiva dejjem isibu xi ħaġa pożittiva minnha. Li jekk xi ħadd pereżempju għallek li m'intix libsa sew jew mhux libes sabiħ, jiena ħares fil-mera u ngħid la jien qed narani sabiħ jew sabiħa, naf li qiegħda fit-triq it-tajba jew it-tajjeb. U inti Triana? Tagħmel x'tagħmel fid-dinja tista' tkun fabbrikat biex tkun il-100%. Xorta ħassib dak il-percentaġġ li ħajja tkun trik. Issa, n-nies temvara ngħidilhom illi dawk il-kummenti to decide u ħanifokaw fuq il-kommenti kostruttivi biss. Li jiena nista' noħodhom dawk il-kommenti u nifjorixxi minnhom. Nieħu dawk il-kommenti into consideration, nara x'jaħdem għalija, imma fl-aħħar mill-aħħar jekk inti isfin, l-irtok, drag, whatever it is, jekk qiegħda ġo fik, tista' taħbiha kemm trid u tissappressa kemm trid. Mhux tħossok komdu ġo ġismek u ħatejx ħajja, mhux biex ngħid indannata, ma ħajkun hemm xi ħaġa ġo fik li fl-aħħar mill-aħħar trid toħroġ b'saħħa. So aħjar toħroġha bil-mod, tipprattika u toħroġ hemm barra u tagħti prodott tajjeb. Kif illum il-ġurnata din Patricia, ma ngħidx li aħna xi superstars ta' ġifieri, imma qegħdin hawnhekk u dejjem throughout the years
ma nagħtux każ il-kommenti negattivi u qegħdin nifjorixxu. Anzi, nieħdu feedback minn nies ħalli nkunu nistgħu nimprovjaw u nagħtu iktar show iżbaħ milli diġà qed nagħtu. Nixtieq nirringrazzja wkoll in-nies tal-kummenti sbieħ li għaddun għax mingħajrhom medinxa. Ekku. U hekk dan kien l-aħħar kuxjenza qabel is-sajf, Gabriel, Karl, Patricia Tibwi u Triana Weil, grazzi li ġejtu hawnhekk kemm intom Halloween. Noħodkom ġo kaxxa u noħodkom Vera Halloween, kuxjenza nirringrazzja minn qalbi lil Licio Farrugia, d-direttur tal-programm, grazzi lil crew kollu tal-kameramen diversi li jiġu fil-programm u anki dawk li jkunu fil-kamra tal-kontroll mingħajrkom ma nagħmel xejn. U grazzi lilkom it-telespettaturi li segwu il-paġina ta' Kuxjenza kemm fuq Facebook u anki Instagram. Napprezza immens il-kommenti li tibatu li vera, napprezza li x'kemili għaddejja b'kuxjenza dawn is-snin dejjem bqajtu hemmhekk. Grazzi u jalla nerġa' nkun magħkom b'kuxjenza fl-iskeda li jmiss. Saħħit.